Waqt it-tielet Konferenza Nazzjonali tal-Enerġija l-Gvern nieda l-aħħar verżjoni tal-Politika Nazzjonali tal-Enerġija Rinnovabbli fuq il-baħar. Il-Ministru għall-Ambjent, Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Mirjam Dalli, qalet li dan id-dokument imur id fit mal-ħidma tal-Gvern biex 25% tal-enerġija ta' pajjiżna tiġi ġenerata minn ejjun li jiġġeddu bħax-xemx. Fakret f'mira oħra tal-Gvern li Malta tkun ħilsa mill-karbonju sal-2050 u l-enerġija mix-xemx u r-riħ li tkun fuq il-baħar huma ċentrali għal din il-qalba. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma Manuel Sappiano spjega l-importanza ta' din il-konferenza. Politika nazzjonali li ħaset wassal li konna framework li nistgħu nibqgħu nibnu l-qudiem sabiex fis-snin li ġejjin pajjiżna jkun jista' juża l-baħar u jinvesti iżjed fil-enerġija rinnovabbli u bekk inkomplu mixin sabiex nilħu il-miri ta' dekarbonizzazzjoni għal pajjiżna. Id-dokument jispjega l-pjan ta' Malta biex tisfrutta l-enerġija li tiġġedded fuq il-baħar permezz ta' 6 żoni strateġiċi b'żona identifikata bħala sit preferuta l-enerġija mir-riħ offshore bi strutturi fuq il-baħar. Jidentifika wkoll 3 postijiet minn fejn sistemi ta' enerġija offshore jistgħu jingħaqdu mal-grid tal-elettriku fuq l-art, dawn huma l-Power Station ta' Dellimara, il-Mata u Witiline. Il-Ministru Dalli elaborat aktar dwar il-viżjoni tal-Gvern għall-enerġija li tiffoka fuq 5 pilastri: is-sostenibilità, is-sigurtà tal-enerġija, id-diversifikazzjoni tas-sorsi, l-affordabilità u mod iffukat fuq il-konsumatur. Hija enfasizzat kif din il-viżjoni tqiet lil Malta fuq quddiem nett fir-rivoluzzjoni diġitali fis-settur tal-enerġija.